lawċina l-kollox minsija minn dan il-gvern. Dan jorod ċar minn nuqqas ta' importanza li qed jingħataw f'dawk li huma servizzi tas-saħħa. Il-lista ta' problemi f'dan l-isptar ma tispiċċa qatt. Għadd ta' pazjenti kellhom jinżlu Malta biex jieħdu l-kura li suppost hija disponibbli għalihom f'Għawdex stess, b'iskarriġ kbira lihom l-aktar għall-pazjenti anzjani. Raba ta' xi pazjenti avvanzati fl-età li tkellmu ma' Net News qalu hekk. Hawnhekk saru jdewmuk biex donnu jaqtawlek qalbek u tdabbar rasek u tmur jew fil-privat jew inkella tispiċċa l-kura f'Mater Dei. Pazjenti li qattaw sigħat twal ħafna jistennew fit-taqsima tal-emerġenza spiċċaw stennew għal xejn hekk kif wara stennija eżaġerata qataw qalbhom u telqu lem. Sorsi fih dan l-isptar li issa huwa mmexxi minn Stewart Healthcare stqarru ma' Net News li qaddaqs illum ma kien hemm nuqqas ta' tobba. Dan għaliex għad kbir minnhom telqu jew marru lura Malta. Minn barra dan l-istess sorsi qalu li hemm sens ta' nuqqas ta' fiduċja u ċaqliq minn wara dar l-impjegati. U ma qalulna wkoll li x-xiri ta' ċertu affarijiet qed isir bil-fors minn kumpanija waħda biss u jekk jitolbu li jinxtraw affarijiet oħra isibu reżistenza qawwija. L-istaff li baqa' jaħdem fih dan l-isptar jinsab imdejja u bla motivazzjoni anke minħabba l-inċertezza li tinħass. Familja li kellha tagħmel użu minn dan l-isptar qalu li meta daħlu f'dak li kellu jkun sptar state of the art sabu realtà li xokjathom. Kif iddaħlu f'kamra f'dan l-isptar sabu titjir ta' demm mal-art u mal-ħajt. Surgical gloves użati u jiġru mal-art u fis-sinkijiet. Imwejjed mimli aħmiġ, art kollha trab, suffett imxarrab u telqa li mabħara. Apparti dan u aktar gravi minn hekk, is-sitwazzjoni tal-helikopter. War li aktar kmieni din is-sena pazjent li kellu bżonn urġenti jittieħed l-isptar Mater Dei tilef ħajtu minħabba nuqqas ta' helikopter, is-sitwazzjoni baqgħet ma ġietx indirizzata. Dan ħareġ ċar meta 15 ilu pazjent kellu bżonn l-istess servizz u dan ma kienx disponibbli. Din id-darba raġuni li ngħatat ta' nuqqas ta' dan is-servizz kienet li l-helikopter jinsab għal xogħlijiet ta' manutenzjoni. Il-pazjent kellu jitwassal bil-vapur bir-riżultat li dam ferm aktar biex jasal. Fortunatament il-pazjent d-darba ħelisa ħafif, minkejja li meta wasal l-isptar Mater Dei irriżulta li huwa kellu bżonn urġenti li ssirlu pacemaker f'qalbu. Is-sitwazzjoni preżenti fl-isptar ta' Għawdex taħt it-tmexxija ta' Stewart Healthcare qed tinkwita ferm lil lawċin li meta tinqalalhom emerġenza medika qed ikunu bimsarinhom f'saqajhom dwar x'tip ta' servizz ser nixxilhom jieħdu mill-isptar suppost tagħhom.